il-weekend li saret magħrufa d-deċiżjoni. Deċiżjoni li kien mstennija għaliha u bekk Floriana ġew inkoronati champions għas 26 darba wara nuqqas ta' 27 sena ma jirbħu il-kampjonat Malti. Min fuq ix-xwieg fuq il-mobile u min jiġri fuq il-fosos. Iċ-ċelebrazzjonijiet kienu spontani, iżda daqstant ieħor kienu kontra kull parir tal-awtoritajiet tas-saħħa li dejjem sostnu biex tinżamm id-distanza. Fil-fatt il-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u tad-Distrett intervjenew minnu fih wara li nġabru n-nies f'ġemgħat ta' aktar minn 6 persuni. Intant Floriana ġew dikjarati rebbieħa tal-Kampjonat Premier wara li l-Kunsill tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA iddeċida b'vot elettroniku li kull tim li kien fl-ewwel post ta' kull kampjonat għandu jiġi ddikjarat champions wara li f'Marzu li għadda waqaf ħesrem il-futbol minħabba l-imxija tal-coronavirus. Floriana għamlu staġun sħiħ fuq quddiem tal-klassifika u spiċċaw il-kampjonat meta twaqqaf 3 punti fuq ir-rivali Valletta. Ħadna dak li xtaqna u li kien ġust għalina wara staġun dejjem l-ewwel. Bħala ex-player ta' Floriana kuntent ħafna. Naħseb is-sena kien jimmeritana jieħdu lig. Konna konsistenti mill-bidu sakemm spiċċa lig. Il-klabb Furjanis iddikjara li saret ġustizzja sportiva. Sodisfatti ħafna li rnexxilna nieħdu dan il-kampjonat. Kien kampjonat diffiċli imma nemmnu li verament illum saret ġustizzja sportiva kbira. Il-kapten tat-tim saħaq magħna li t-tim issa taħares il-qudiem għal sfidi oħra. Kont naf li dal-mument jista' jasal u dis-sena jekk il-Bambini wasal, issa naħdmu għall-tragwardi li jmiss ta' dan il-klabb. B'dan il-vot fil-Kunsill magħmul minn fost l-oħrajn mir-rappreżentanti tal-klabbs tal-futbol, Zejtun Corinthians rebħu l-kampjonat tal-ewwel diviżjoni u l-Marsa rebħu dak tat-tieni diviżjoni. Fil-Kunsill ittieħdu diversi voti fosthom dwar ir-relegazzjoni ta' timijiet. Tarxin Rainbows l-uniku klabb li kien diġà matematikament relegat qabel l-istaġun twaqqaf ħesrem minħabba l-coronavirus ġie dikjarat li se jżomm postu fl-ogħla diviżjoni tal-futbol Malti. Fil-fatt 45 membru fil-Kunsill tal-MFA jkunu favur li l-ebda tim ma jiġi relegat filwaqt li 18 il-membru votaw kontra. Kien hemm ukoll 11 il-vot ta' astenzjoni. Zejtun Corinthians u Lija Athletic ġew promossi għal kampjonat Premier mit-tieni diviżjoni Marsa Xlokku San Ġwan ġew promossi għall-ewwel diviżjoni. Intant il-President tal-Klabb tal-Futbol ta' Valletta Viktor Xrieħa iddikjara li kis-sena d-dieħla Valletta FC se jieħdu xi onur ma jridux li dan jirċevuh minn idejn il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Futbol Malti l-MFA Bjorn Vassallo. Is-sur Xrieħa sejjaħ riżenja tal-ol uffiċjal tal-MFA fosthom tal-President Bjorn Vassallo spjega kif ma kienx hemm bżonn vot għaliex hawn bosta timijiet li m'għandhomx simpatija mat-tim tal-Belt. Viktor Xrieħa qal lil One News li b'dawn l-aħħar żviluppi huwa se jibqa' President tal-klabb anke jekk ftit ilu kien iddikjara li dan kien l-aħħar staġun tiegħu. Sakemm l-affarijiet jirranġaw ruhom iva. Hemm għax jiena dawn l-inġustizzji mhuma sbieħ għall-leb ta' tim. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.